Rosit il-professur Rejma Manġon, bravo ħafna, jekk tippermetti li għamil l-oġu verament sabiħ fej urina li l-perit Domintov mux biss huwa statista kbir imma kien vizjonarju u kol li mbagħad qed naraw il-frotti għaw propju illum il-ġurnata. U issa xtaqt ukoll insejjaħ żgur kollega u ħabib ukoll tal-perit Domintov, Dr. l-Avukat Karmenu Mifsud Bonnici biex jagħmel ukoll diskors qasir dwar il-perit Domintov. L-Avukat Karmenu Subbonici. Eccellenza, Madam President, Onorevoli Prim Ministru, Onorevoli Mr. Speaker, Eccellenzi, Onorevoli Ministru, Signori Distinti, permettuli bajta li da' żmien ilna ma' nisimawa, Ħuti minn Tofjani. Min issa nitkellem fuq il-persuna tal-perit Mintof, f'ħames minuti ma nistax nagħmel da', trid ħames tiem u ħames tilieli biex forsi tissemmi kollox fuq il-perit Mintof. Imma irid insemmi fuq il- Mintofjanizmu. Għaliex issa li l-perit Mintof matux magħna, għandna magħna is-suġġett li tajjeb li ż-żgħażagħ Maltin jiflu u jistudjaw. Il-Mintofjanizmu li huwa mibni l-ewwel fuq is-soċjaliżmu, ibni fuq il-nazzjonaliżmu u mibni prinċipalment fuq il-ħnejna. Il-ħnina li intwerit mill-bidu tal-karriera pubblika tal-Perit Mintof, meta huwa inraxxilu dak li qatt ma sar f'majjiżna qabel li jeqret il-marda tal-lebra, il-ġdim minn pajjiżna. Dawn ħwejjeġ li jintesgħu. L-ewwel ħaġa li għamel meta kien ministru, li eret il-ġerħa kbira tal-belt kapitali ta' pajjiżna, il-Mandraġġ. Ix-xogħol li għamel biex jifrex ma' Malta u għawdex kollu is-sistema ta' dranaġġ u ma ħallix li l-poplu jgħix bil-fossa wara d-dar. Dawn huma affarijiet soċjali li ma tantx illum jissemmew. Ma jissemmewx għaliex imbagħad jissemmew affarijiet forsi ikbar fil-qasam ekonomiku u fil-qasam politiku. Fil-qasam ekonomiku li sab lil Malta midjuna u ħalla lil Malta sinjura u bir-riservi kbar biex imbagħad wara r-riservi sfrattawhom ta' warajh. Mill-lat politiku sab lil pajjiżna imjassar kolonja, maħkum minn barrani u rnexxilu anke mill-oppożizzjoni iġiel li Malta tirbaħ l-ewwel il-kważi indipendenza u mbagħad il-ħers insħiħ il-kważi indipendenza fl-64 il-ħers insħiħ fil-79. Imma anki fil-qasam internazzjonali għamel isem Malta għamlu sinonimu ma' Mintof. Tmur fejn tmur fid-dinja meta inti semmi l-Malta, l-ewwel ma jsemmulek lill-Mintof. Għamel eġubijiet fil-qasam politika internazzjonali. Insemmu iktar u iktar meta qegħdin dan il-ġlien frott tal-ħbiberija Malta Ċiniża, insemmu il-kaporavur politiku diplomatiku tat-72 meta ebda mexxejn Ewropew ma kien jazzarda jitkellem fuq iċ-Ċina komunista u l-Perit Mintof jumej wara li għamel l-ftehim mal-Ingilterra mar biex jitkellem u jitħaddet u jinnegozja ma' ċewin laj dak iż-żmien stilla
fil-qasam internazzjonali u għamel ftehim li tar frott kbira l-pajizna, mux biz dal-ġnien sabieħ, imma il-xol tal-baċil, l-ikbar maċil fil-Mediterran, u xol u koll il-ċinizi bis-saħħa tal-ċinizi għamlu fil-Port Helet, specialment il-Breakwater tal-Port Helet ta' Marsa Xlok. Wara il-kapolavur tal-ftehim maċ-Ċina, fil-72, ftiċċur wara l-Nixon, presidenta l-Istat Uniti tal-Amerika ma' l-Ċina, mumento fenata merħba kbira jekk mhux ikbar mill-li nata l-Nixon dak iż-żmien, wara mbagħad għamel pass ieħor ta' ġgant politiku, ta' ġenju politiku, iva ġenju politiku, fil-konferenza ta' Helsinki, fej huwa flimkien ma' Kissinger, li huwa li kien is-segretarju tal-affarijiet barranin tal-Istat Uniti tal-Amerika, u Gromyko, is-segretarju tal-affarijiet barranin tal-Unjoni Sovjetika dak iż-żmien, kien it-tielet protagonista tal-konferenza ta' Helsinki fejn kien hemm il-pajjiżi kollha tal-Ewropa u l-Kanada u l-Istat Uniti, u l-ftehim ta' Helsinki fih il-kapitlu tal-Mediterran dwar il-Mediterran li jifieri li il-prinċipju li ma jistax ikun hemm paċi fl-Ewropa jekk ma jkunx hemm paċi fil-Mediterran, u l-għajnuna li l-pajjiżi tal-Ewropa jridu jagħtu lill-pajjiżi tal-Mediterran, dal-prinċipju ġi minqux fid-dikjarazzjoni ta' Helsinki fil-75. Mbagħad il-perit kompla bit-ftehim ma' diversi pajjiżi li llum qed ingawdu minnhom. Mal-Unjoni Sovjetika dak iż-żmien, mal-Alġerija, mal-Libja, mal-Italja. Tiftakru fil-protokoll finanzjarju tal-Italja, wieħed wara ieħor li kien ftehim li bih l-Italja tgħin lill-Malta finanzjarjament ħalli tħares il-neutralità ta' pajjiżna, neutralità mhux allineata. U dik dak kien il-kapolavur tal-ġenju politiku fil-qasam ta' internazzjonali tal-Perit Pinto, il-politika ta' neutralità non allineata, importanti, non allineata, illi kienet it-tarka tal-sigurtà tal-poplu Malti. Il-poplu Malti ma jistaqgħet ikollu divisa, m'għandniex għalfejn nagħmlu spejjeż fuq id-divisa, għandna biss ninsistu li nkomplu nħadmu in-neutralità mhux allineata u l-obbligu li għandna fil-Kostituzzjoni li naħdmu attivament tal-paċi, mhux nappoġġjaw min jattakka lil-ħajjiet lill-parti l-oħra, imma li nippruvaw inferqu u nippruvaw illi nġibu il-paċi bej il-belliġeranti. U llum meta id-dinja tal-punent hija fi gwerra mal-Istat Iżlamiku, xogħolna jekk inħadmu it-twemin tal-politika minn Tofjana, mhux tal-neutralità, mhux allineata. U l-obbligu li nħadmu attivament għall-paċi u s-sigurtà fost il-ġnus huwa li nfittxu li jkun hemm ftehim bejn il-punent u d-dinja musulmana radikali. Għax inkella nispiċċaw li nibqgħu noqtlu, nibbombardjaw u nagħmlu ħsara lil xulxin. Jiena ħassejt li jekk irridu aħna nfakkru it-twelid ta' Perit Minto, u tajjeb li qed infaħlu t-twelid u mhux il-mewt tal-Perit Minto, għax il-Mintofjaniżmu jekk nistudjaw u napplikaw u l-ħadmuh m'għandux imut, tajjeb li fil-fatt ninsistu fuq dawn l-ftit punti. M'għandix iktar żmien allokat għalija, imma nirringrazzja l-organizzaturi li tawni din l-opportunità illi nesprimi dawn is-sentimenti. U nispiċċa blajta li għallimna ħames kliem li diġa semmietaw
li jiġbor il-xogħol politiku ta' Perit Mintoff. Malta l-ewwel u qabel kollox. Dik lajta inżel minnkom.